L-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil reġa' sab xogħol fi Brussell mal-Partit Popolari Ewropew issa bħala il-konsulent ewlieni. L-ewwel biċċa xogħol tiegħu mal-Partit Popolari Ewropew li miegħu huwa affiljat il-Partit Nazzjonalista jidher li kienet ittra indirizzata lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen b'attakki ieħor fuq pajjiżna. F'din l-ittra intqal li s-sitwazzjoni f'Malta hi ta' inkwit kbir minħabba r-riforma imresqa mill-Gvern biex tissaħħaħ is-sistema tal-inkjesti maġisterjali, inkluż fi dritt ta' ċittadin privat għal dan u biex jinqataw l-abbużi kif kienet jagħmel l-eks deputat nazzjonalista u l-avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi fl-aħħar żmien. Il-Partit Popolari Ewropew appella lil von der Leyen biex titratta din is-sitwazzjoni f'pajjiżna b'urġenza. L-istess EPP attwalment għaddej minn investigazzjoni mill-Pulizija Belġjana dwar allegati reati ta' miżappropjazzjoni ta' fondi Ewropej brabta mal-kampanja tal-kap tiegħu Manfred Weber fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-2019. Dwar dan ukoll kien sar rejd fil-kwartieri prinċipali tiegħu fejn hu maħsub li ġew ikkonfiskati qatt ta' dokumenti. Sen il-ġimgħa stess l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil kiteb opinjoni fuq Times feħreġ jattakka din ir-riforma fl-istess jum li bdiet tiġi diskussa fil-Parlament. Fuq Times Simon Busuttil qal li din il-liġi kontra il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Minn barra li ġie imgiddeb dwar dak li qal ta' min jirrimarka li dritt ta' ċittadin li jitlob inkjesta maġisterjali kif inhu stabbilit f'Malta laqqas hu disponibbli fl-istati kollha membri tal-Unjoni Ewropea kif anke ġie indikat bil-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fl-aħħar jiem.